Tlet kelliema li jindirizzaw l-attività tal-Partit Nazzjonalista fil-Gargur il-koll kellhom messaġġ komuni favur il-familji Maltin u l-ħaddiema li jagħmlu xogħol imprezzabbli f'pajjiżna. Ibrahim Akkolina, kandidat tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali fil-Gargur u li għandu biss 16-il sena, semma kif Kunsill Nazzjonalista fil-Gargur wettaq diversi proġetti għal-familji tal-lokale. Fost dawn kunsill b'maġġoranza nazzjonalista ġab is-servizz ta' ATM fil-lokalità, introduċa traffic lights f'żoni li joffru sfida mit-traffiku, sar xogħol f'numru ta' toroq u sqaqien waqt li solvew problemi ta' qarar f'oħrajn, kien hemm titjib ta' spazji pubbliċi għall-familji, il-ħolqien ta' ġim fil-miftuħ kif ukoll investiment kulturali. Iżda l-grupp ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalità għandu wkoll viżjoni. Grupp ta' kandidati maqut bana ewlieni li flimkien nofru għażla tajba lil dawk li jogħġobhom jeleġġuna. Aħna l-kandidati ħriġna set ta' proposti li nixtiequ li l-Kunsill elett jaħdem fuqhom. Minħat jaw il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa tkellem favur l-ħaddiema Maltin li Muscat naqashom bir-rispett aktar kmieni din il-ġimgħa meta rrefera għal dawk li jaħdmu fuq barra fix-xemx bħal bdiewa, raħħala, dawk li jnatfu u oħrajn bil-mexxej soċjalista jgħid li dan mhux xogħol li jixirqilhom. Fl-Ewropa jien ħankun qiegħed niġġieled għal dawn, għal rispett lejn dawn il-ħaddiema. U jista' Joseph Muscat jekk jien nitkellem fl-Unjoni Ewropea jajjarni traditur kemm irid għaliex fejn tidħol id-diviża tagħna l-Maltin, aħna n-nazzjonalisti mhux ħanibżgħu mit-tajjir li jista' jajjarna Joseph Muscat. Għax aħna għal Malta tagħna u l-Maltin nagħtu ħajjitna u mhux servizz temporanju biss. Tkellem ukoll favur iż-żgħażagħ, il-kaċċaturi u n-nassaba u oħrajn li wedhom il-ħidma kontinwa tal-Partit Nazzjonalista biex huma wkoll jelbu l-isfidi li jaffaċċjaw. Dan waqt li Roslyn Borch Knight fakkret li l-Partit Nazzjonalista huwa l-partit tan-nies u għan-nies, irreferiet għal manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li huwa mimli proposti li joffru inklusività. U l-ħaddiema tagħna u min iħaddem huwa importanti li nisimgħuhom u tnejn. U jiena fil-karriera tiegħi dejjem għamilt pezz biex insib dawk li jgħidulhom win-win situations. Jiena nemmen li għandna jkollna konsultazzjoni mal-unions, mal-assoċjazzjonijiet ta' min iħaddmu u dejjem naraw kif nistgħu nissalvagwardjaw il-ħaddiema imma fl-istess ħin ngħinu lill-employers. Waqt li tkellmet dwar l-importanza tal-innovazzjoni u l-ħolqien ta' industriji ġodda, wedet li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jkun ukoll il-vuċi tal-ħaddiema tal-id kif ukoll il-partit li jixpruna l-ugwaljanza.